nsemurkom u nistidnukom għal dal-programm ta' CNI, kampanja nazzjonali u tal-Front Maltin Nqumu. U mija għandi chairman tal-Front sa' Memejla. Il-ġimgħa l-oħra saret laqa formali tal-mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u l-Prim Ministru Malti ħa parti prominenti. Fost affarijiet oħra ddiskutow il-kwistjoni tal-immigranti. Imma jena mal-ewwel se nsaqsi l-sieħbi x'idillu dwar dak li ġi mitħaddet u negozjat fil-laqa li saret tal-mexxejja tal-Unjoni Ewropea il-ġimgħa li għaddiet. Il-medja kollha iffokat fuq is-suġġett l-iktar importanti li ġie diskuss li kien l-immigrazzjoni. U bla dubju il-Gvern Malti ħa pożizzjoni tajba fiċ-ċirkostanzi bil-problemi kollha li hemm għalkemm l-Unjoni Ewropea mhux qiegħda tidħol fil-kaġun propja tal-gwerer li qed jikkaġunaw l-immigrazzjoni, però jien l-iktar li xtaqt nitkellem illum huwa fuq il-fatt illi hemm gvern Taljan fl-Italja illi qed jirnexxielu jagħmel l-aġenda u iktar mill-gvern Ġermaniż. U di ħadd affettwana ħafna, inkluż l-klassi tal-ħaddiema u Malta, fix-xhur u forsi anke fis-snin li ġejjin. Għaliex? L-ewwel nett jidher ċar illi bejn il-Gvern Taljan u l-mexxejja tal-Unjoni Ewropea se tinħoloq battalja kbira fix-xhur li ġejjin. Mhux fuq il-kwestjoni tal-immigranti issa qed ngħid, imma fuq affarijiet ta' kundizzjonijiet tal-ħaddiema għaliex. Il-Gvern Taljan huwa taħlita ta' xelluk u lemin, huwa gvern populista. Għandu affarijiet ħżiena imma għandu affarijiet tajbin. U fost l-affarijiet tajbin illi iddikjara li se jagħmel u li wiegħed fil-programm elettorali hemm tliet affarijiet. Waħda hija illi se jagħmel liġijiet biex irażżan kemm jiflaħ ix-xogħol prekarju. L-oħra hija illi se jerġa' jnaqqas l-età tal-pensjoni, l-età tal-pensjoni il-Gvern Taljan ta' Renzi kien tellaħħa għal 67 sena biex tieħu l-pensjoni. U t-tielet waħda li se jagħmel il-Gvern Taljan hija illi se joħroġ basic income qed jgħidulu, xi speċi ta' qotja illi u di tkun għal-qiegħda u għal-foqra fl-Italja illi għal-naqas kollhom biex jgħixu. Għaliex? L-onet l-Italja bħalissa hemm 5 miljuni minn popolazzjoni ta' 60 miljun hemm 5 miljuni inkluż ħafna tfal illi qegħdin jgħixu fil-faqar. U daw issa il-gvern irid joħorġilhom dan il-basic income, joħorġilhom somma flus bħala għotja regolari fix-xahar. U itjaw koll il-qiegħda il dawk illi m'għandhom xogħol. L-Italja ilha bi 11%, 12% tar-rata tal-qatt għal snin twal. U fost iż-żgħażagħ ir-rata tal-qatt ġeriet la 30%. Ġifieri din hija issa. Daw it-tliet affarijiet huma tajbin ħafna li deċiż li l-Gvern Taljan jagħmilhom. Dawn huma l-onet kontra l-linja tal-kbarat tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri da żgur se jinħoloq konflitt. Diġà qabdu lil-Draghi tas-Central Bank biex jeddidhom il-daw illi jekk jagħmluhom ħajħarbtu s-swieq u mhux swieq u dal-ħafna skużi. Allura dana il-battalja li bil-fors se tinħoloq fix-xhur li ġejjin ħadd effettwa il-klassi tal-ħaddiema mal-Ewropa kollha, inkluż il-ħaddiema Maltin għaliex jekk il-Gvern Taljan jirnexxielu illi jagħmel liġijiet kontra x-xogħol prekarju li jerġa' jnaqqas l-età tal-pensjoni, allura ħajkun wera l-iktar mod prattiku illi jistgħu jsiru dawn l-affarijiet u żgur illi l-ħaddiem oħrajn, pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea mbagħad ħajkabbru t-talba tagħhom biex anki huma
isiru daw l-affarijiet, il-liġijiet kontra xogħol prekarju, terġa' tonqos l-età tal-pensjoni u il-basic income għal minu qiegħed u għal min qiegħed jgħix fil-faqar. Allura aħna di tolqotna u importanti u di allura qed ngħidha għaliex kemm il-Gvern Laburista għaw Malta u anke l-unions ewlenin, il-General Workers Union, il-UHM u l-Forum Unions Maltin, għandhom pubblikament jappoġġjaw lill-Gvern Taljan f'daw it-tlet affarijiet li huma favori klassi tal-ħaddiema, ġifieri li tajb nispjegawha. Il-Gvern Taljan huwa taħlita ta' xellu kull min għandu l-aspett soċjali tiegħu bħal huma daw it-tlet affarijiet li jrid jagħmel, u mbagħad għandu l-aspett antisoċjali bħalma meta jgħid ma rridx naċċetta immigranti li flok ħallihom jerqu f'nofs il-baħar. Daw wara illi ikunu nħolqu daw ħafna minnhom bil-bombi li jkunu tafu l-istess pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Ma nistgħux inħaltu waħda ma' oħra. Aħna dak li huwa tajjeb u favur il-klassi tal-ħaddiem għandna nappoġġjah u jiena ngħid li il-Gvern Laburista u l-unions għandhom pubblikament u minn issa jgħidu li appoġġjaw il-Gvern Taljan illi jrid jagħmel liġijiet biex irażżan ix-xogħol prekarju, irid jerġa' jnaqqas l-età tal-pensjoni minn 67 u li jrid jagħti il-basic income lil-qiegħda u lil-fuqra. Jien ngħid għandna nagħmlu anki iktar minn hekk għaliex. Qed isir ħafna diskors fuq tibdil fil-Kostituzzjoni. Għamminaw kemm il-darba tkellimna fuq l-importanza illi ma naqsu xejn mill-Kostituzzjoni. Issa jien qed infakkar hawnhekk illi 3 snin ilu meta ukoll kien hemm diskors u kienu għamlu xi kummissjoni biex tibda tistudja, aħna bħala Front Maltin inqumu konna ktibna dak iż-żmien kien ġi appuntat Franco De Bono biex imexxi l-kummissjoni, fil-fatt konna ktibnilu fit-28 ta' Ottubru tal-2015, kważi 3 snin ilu, fejn aħna proponejna illi id-drittijiet industrijali illi il-ħaddiema Maltin rebħu fi żmien il-gvernijiet laburisti, fi żmien il-gvernijiet ta' Mintoff u ta' Dr. Mifsud Bonnici, dawn għandhom jidħlu fil-Kostituzzjoni u jidħlu b'mod illi ikunu jorbtu lill-gvern tal-ġurnata u bekk inkunu qegħdin nassiguraw li anke jekk għada pitada jitla gvern f'Malta li jkun kontra u jkun qed ineħħihom daw ma jkunx jista' ineħħihom. U dawn huma kollha drittijiet li ħadmu fil-prattika, ġifieri ħadd ma jista' jġib skuża u jgħid imma għaliex għandna ndaħluhom fil-Kostituzzjoni u ndaħluhom b'mod illi jorbtu lill-gvern tal-ġurnata. Ħadd ma jista' jġibha din l-iskuża, ħadmu ħadd ma jista' dawn huma diffiċli biex isiru. Issa x'kienu daw id-drittijiet jien għandi hawnhekk kopja ta' del parti tal-ittra illi konna ktibna u ngħid ukoll minn hawn illi jekk terġa' ssir xi konvenzjoni aħna ħan insistu li nkunu parti minn din il-konvenzjoni, nkunu parti bħala Front Maltin inqumu għax kulħadd għandu dritt illi resta l-opinjonijiet tiegħu biex niddefendu il-neutralità, ħalli ma nħallu l-ħadd inaqqas il-neutralità minn hawn Malta, però anke biex nieħdu l-opportunità illi jidħlu daw id-drittijiet industrijali, għax il-Kostituzzjoni ma tinbidilx ta' spiss li tkun opportunità li m'għandix tintilef. Aħna għandi kopja ta' dil parti tal-ittra konna qegħdin nipproponu u għadna qed nipproponu daw l-affarijiet. L-ewwel nett illi drittijiet industrijali ma jkunux jistgħu jiġu rinunzjati. Ġifieri, jekk employer biex iħaddem ħaddiem jgħidlu inti trid tiffermali qabel illi flok inħadmek
40 sija ħanħadmek 50 sija u tittaċċetta, dan ikun illegali. Qed ngħidu li għandu jkun jintrabat il-gvern kostituzzjonalment illi l-ġurnata tax-xogħol ma taqbis 8 sigħat u l-ġimgħa tax-xogħol ma taqbis l-40 sija. Qed ngħidu illi għandu kien hemm paga minima nazzjonali illi tkun living wage, illi tkun biżżejjed biex il-familja tgħix biha, għax inkella x'inhu l-iskop illi jkun hemm paga minima nazzjonali. Jekk il-paga minima nazzjonali tkun qed titbaxxa, dena flok is-servita ġiet is-servita deni, għax l-employers jibdu dejjem jagħtu iktar pagi baxxi. Qed ngħidu li għandna ndaħlu fil-Kostituzzjoni b'mod li jorbot legalment il-Gvern ir-reviżjoni tal-pagi permezz tal-cost of living kull sena għal kulħadd l-istess, mhux bil-persentaġġi, u mbagħad fuq kollox qed ngħidu li fil-Kostituzzjoni għandu jidħol id-dritt sagrosant tal-istrajk. U da importanti għax qed naraw mal-Ewropa ħafna attentati biex dejjem inaqruh dan id-dritt sagrosant tal-istrajk. Mhux jgħidu m'għandux kien hemm dritt tal-istrajk, imma jgħidu ma tistax tistrajk jekk u ma tistax tistrajk jekk u dejjem inaqsu mill-effettività tiegħu. U naturalment illi daw kollha drittijiet illi ħafna minnhom daħlu fi żmien meta kien hemm gvernijiet laburisti tal-Perit Mintoff u ta' Dr. Mifsud Bonnici. U ħadmu u ħadd ma jista' jgħid li daw id-drittijiet allura hemm xi diffikultà kbira biex fil-Kostituzzjoni jiġu jgħidu enforceable. Ġifieri il-Gvern tal-ġurnata ikun legalment marbut, ma jistax jagħmel allura mod ieħor. Jena ngħid ukoll hawnhekk illi opportunità bħal din meta hawn diskors li tinbidel il-Kostituzzjoni titfa' ħafna responsabilità fuq il-Unions Maltin. Titfa' ħafna responsabilità fuq il-General Workers Union, fuq il-UHM u fuq il-Forum Unions Maltin bħala 3 unions ewlenin. Għaliex ngħidu kif inhi għandhom ikunu huma l-ewwel istituzzjonijiet ta' Malta illi meta il-Gvern u anke l-Oppożizzjoni qegħdin jgħidu illi għandu kien hemm tibdil fil-Kostituzzjoni għandhom ikunu huma l-ewwel qabel kulħadd illi jipproponuhom dawn l-affarijiet. Jekk ma jipproponuhomx ikun ifisser illi ħajħallu opportunità tgħaddi, ħajħallu opportunità illi jagħtu sigurtà fuq affarijiet fundamentali daw, fuq drittijiet fundamentali li l-klassi tal-ħaddiema f'Malta u din l-opportunità tkun intilfet. U jekk tintilef din l-opportunità ikun nuqqas min-naħa tal-unions lejn il-klassi tal-ħaddiema hawn Malta. Sal-lum f'dak 3 snin, aħna għandna 3 snin illi ktibna l-konvenzjoni li kien se jwaqqaf il-Gvern u ma nafx ġara waqfet di spiċċat bihom dwar daw id-drittijiet industrijali fil-Kostituzzjoni. Sal-lum ma ġara xejn u sal-lum laqqas mill-naħa tal-unions ma kienx hemm pubblikament żgur li ma kienx hemm xejn fejn dawn talbu li daw l-affarijiet jidħlu wkoll fil-Kostituzzjoni. Din hija responsabbiltà u jien allura hawnhekk nagħmel l-ewwel appell nerġa' ngħid ħa nirrepetihom. Il-Gvern Laburista u l-Unions Maltin fil-waqt li għandna nieqfu kontra il-Gvern Taljan jekk jipprova jimponi xi ħaġa fuq il-poplu Malti dak għandna neqfulu u sewwa jagħmel il-Gvern immigrazzjoni u tkun xi tkun. Mill-banda l-oħra imma fuq daw id-drittijiet illi jrid idaħħal il-Gvern Taljan kontra x-xogħol prekarju u naqqas il-età tal-pensjoni għandna nappoġġjaw il-Gvern Laburista u jien għandhom jappoġġjaw pubblikament minn issa għax għandna fejn nħallu il-battalja tibda. Mill-banda l-oħra fuq id-drittijiet li jitlu fil-Kostituzzjoni aħna ħanibqgħu ninsistu dwarhom jekk issir terġa' konvenzjoni jew xi jsir u nappella lil unions biex ukoll
jimmobilizzaw anzi l-ħaddiema favur daw id-drittijiet. Issa kif diġà ntqal fil-bidu ta' dit taħdita, is-suġġett ewlieni tal-laqa tal-mexxejja tal-Unjoni Ewropea l-ġimgħa l-oħra kien il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. U għandi ngħid illi fil-qasam tal-immigrazzjoni l-Unjoni Ewropea falliet totalment. L-Unjoni Ewropea falliet f'ħafna qasam, fil-qasam industrijali, bil-miljuni ta' ħaddiema qiegħda, fil-qasam ekonomiku, bil-falliment ekonomiku ta' ħafna pajjiżi, fil-qasam ukoll tal-politika barranija li minflok qed iġġib il-paċi fl-Ewropa qed iżid it-tensjoni ta' teddida ta' gwerra. Dawn huma fallimenti kbar tal-Unjoni Ewropea u sfortunatament la Malta tagħmel parti mill-Unjoni Ewropea huma fallimenti tagħna wkoll. Irridu u ma rridux. Għaliex aħna parti mill-politika tal-Unjoni Ewropea. Imissa niġu għal-kwistjoni tal-immigranti li hija kwistjoni li qed torqodna direttament. L-Italja hija marbuta Malta bir-regoli li llum jeżistu dwar is-salvataġġ ta' min ikun se jereq u fejn jittieħdu dawk li jiġu salvati. Hemm regoli internazzjonali. Tajbin joħżiena, jorbtu lil Malta, jorbtu l-Italja, jorbtu kull pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Issa jekk l-Italja ixin ir-raġuni, għandha raġun jew m'għandix tort, ma tridx toqgħod għal dawn ir-regoli, din hija xi ħaġa li tolqot lilha u tagħmel hi. Tolqot lilna wkoll. Imma prinċipalment tolqot lilha jekk ma tridx toqgħod għal dawn regoli. Hija tbagħat il-konsegwenzi. Imma li mbagħad mhux biss ma toħx għal dawk il-regoli, imma tikdeb sfaċċatament dwar il-fatti dak għale. Jekk vapur li jkun salva l-emigranti, bastiment li jkun salva l-emigranti, ikun salvom f'post li hu eqreb għal Port Taljan milli hu eqreb għal Malta, ma jistax il-Gvern Taljan jgħid dak il-vapur kien qrib Malta iktar minn li kien qrib l-Italja, għax dawn huma kwistjoni ta' kejl tal-mili. Jekk fil-kejl juri il-vapur, il-bastiment kien eqreb Port Taljan milli Port Malti, jagħmel ħażin il-Gvern Taljan jikdeb sfaċċatament u jgħid dak il-vapur kien eqreb Malta milli kien eqreb l-Italja. U sfortunatament f'dawn l-aħħar ġimgħat kellna 3 bastimenti ta' organizzazzjonijiet privati li kienu meta salvaw l-emigranti mill-erqa kienu eqreb Port Taljan mill-eqreb Malta u l-Gvern Taljan, il-Ministru responsabbli, gideb sfaċċatament u qal le dak il-vapur, dawk it-3 vapuri kienu eqreb Malta u għalhekk qal l-emigranti għandhom jittieħdu Malta. Dan huwa żball oħxon u m'għandux isir iktar u iktar meta. L-organizzazzjoni li qiegħda tikkontrolla is-salvataġġ fil-Mediterran hija bbażata ġewwa Ruma, il-belt kapitali tal-Italja. Hija mmexxija minn uffiċjali internazzjonali, imma ħafna minnhom huma uffiċjali Taljani. Mela il-fatti huma stabbiliti għal dak li hu kejl fejn ikun il-vapur li salva l-emigranti, mhux minn Maltin, jew minn xi ħadd ieħor, imma minn din l-organizzazzjoni li taħdem minn Ruma.
U allura l-gvern Taljan m'għandu ebda skuża li ma jafx eżatt fej kienu daw il-vapuri meta salvaw l-emigranti għaliex l-organizzazzjoni ġewwa Ruma tgħidlu eżatt fej kien il-vapur meta salva l-emigranti. U minna mill-tarif li tgħaddi l-organizzazzjoni ir-riżulta bl-ebda kwistjoni ta' xejn illi dawn it-tliet vapuri li semmejt fosthom l-Aquarius, il-Lifeline u l-Open Arms u t-tliet vapuri tal-għaqdiet mhux governattivi dawn kienu eqreb Port Taljan mill-Port Malti. Mela skont ir-regoli għandu raġun il-Gvern Malti li jgħid mhux jien responsabbli skont il-liġijiet li aħna marbutin bihom biex jieħdu dawn l-emigranti. Dik l-ewwel kwestjoni. It-tieni kwestjoni hija l-Unjoni Ewropea dik kwestjoni tal-emigranti x'inhi tagħmel? Ilha issa snin sejra biha. Ħarġet il-biljuni ta' euro fuq din il-kwestjoni u ma solvitix. L-għanettax kif dejjem jgħid sieħbi. L-ewwel raġuni prinċipali għaliex hemm daqshekk miljuni u mijiet eluf ta' emigranti llum huwa il-gwerer li hemm f'ħafna pajjiżi li ħafna pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jew direttament jew indirettament qed jieħdu sehem fihom. Pereżempju, jekk nieħdu pajjiż wieħed biss, is-Sirja. Is-Sirja ħafna pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ħadu sehem dirett jew indirett fil-gwerra fis-Sirja. Il-gwerra fis-Sirja ipproduċiet għajmet miljuni ta' Sirjani li telqu pajjiżhom u qed ifittxu kemm f'pajjiżi oħra. Biex insemmu biss it-Turkija hemm fuq 3 miljuni Sirjani jikkampjaw ġewwa t-Turkija li telqu bis-Sirja imħabba gwerra. Issa x'inhi tagħmel l-Unjoni Ewropea biex twaqqaf il-ġrid fis-Sirja? Ma qed tagħmel xejn. Sakemm l-Unjoni Ewropea ma tinsistix li ma tkomplix tgħin ir-ribelli biex ikomplu jiġġieldu kontra il-gvern leġittimu tas-Sirja, l-Unjoni Ewropea qiegħda istess tikkaġuna li ħafna Sirjani jkollhom jitilqu minn darhom u għalhekk qed iżżid il-pressjoni tar-refuġjati Sirjani fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Mela dik l-ewwel tort tal-Unjoni Ewropea. It-tieni, l-Unjoni Ewropea ilha tgħid illi il-soluzzjoni aħħarija tal-emigrazzjoni mill-pajjiżi fqar tal-Afrika hija illi dawn il-pajjiżi jiġu mejjuna mill-Unjoni Ewropea ħalli ikkabbru l-ekonomiji tagħhom ħalli jistgħu huma joffru x-xogħol għal miljuni ta' ċittadini ta' dawn il-pajjiżi illi llum huma bla xogħol qed ibatu l-faqar u huma għalhekk qed ifittxu kien fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. X'għamlet s'issa l-Unjoni Ewropea biex tgħin lil dawn il-pajjiżi tal-Afrika ħalli jiżviluppaw u jnaqsu ħtieġa li miljuni ta' ċittadini tagħhom jemigraw. Għamlet xi ħaġa ta' għajnuna imma ma tax biżżejjed qed tonfoq il-biljuni biex tipprova tikkontrolla it-traffiku tal-immigranti fil-Mediterran. U kieku dawn il-biljuni tonfoqhom billi tgħin il-pajjiżi Afrikani jindustrializzaw jew li joffru xogħol ieħor anke agrikolu pereżempju għal ċittadini tagħhom, żgur l-effett ikun ħafna aħjar u tonqos il-pressjoni ta' mijiet ta' eluf ta' ċittadini ta' dawn il-pajjiżi illi jfittxu li jitilqu u jmorru
lej l-Europa. Mela dawn huma żewġ nuqqasijiet tal-Unjoni Ewropea. It-tielet kwistjoni hija fondamentali. L-Unjoni Ewropea skont ir-regoli tagħha stess, l-istatut tal-Unjoni Ewropea tgħid il-kwistjoni tal-immigrazzjoni mhijiex kwistjoni li għandha tiġi kontrollata, regolata bil-Unjoni Ewropea, imma kull gvern nazzjonali, kull pajjiż għandu l-obbligu li jikkontrolla l-immigrazzjoni f'pajjiżu. Fi kliem ieħor, l-immigrazzjoni mhijiex kwistjoni li għandha l-Unjoni Ewropea tiddeċidiha, imma kull gvern nazzjonali għandu jirregola il-kwistjoni tal-immigranti ġewwa pajjiżu. Dan mhux qed ngħidu jien. Dan huwa miktub iswed fuq l-abjad fir-regoli tal-Unjoni Ewropea. Issa jekk ir-regoli tal-Unjoni Ewropea jgħidu hekk kif qed ngħid jien, allura mhux bil-fors il-gvernijiet nazzjonali, il-gvernijiet ta' kull pajjiż, il-gvern ta' pajjiż jiddeċidi x'jagħmel dwar l-immigranti. Jekk ir-regoli tal-Unjoni Ewropea stess jgħidu hekk. Imma allura kif tindaħal l-Unjoni Ewropea li pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jkollu jieħdu tant immigranti meta huma ma jridux immigranti. Nieħdu pajjiżna. Pajjiżna għal xi żmien ma kienx jifla żgur li jkollu ħaddiema barranin. U allura ma kienx ġustifikat pajjiżna li jgħid isma' ma nistax jien nieħu immigranti. Pajjiżi oħra li għandhom bżonn l-immigranti għax il-popolazzjoni tagħhom qed jinxfu, qed jixjieħu, qed jonsu l-popolazzjoni tagħhom, ara dawk il-pajjiżi għandhom interess li jieħdu l-immigranti, u allura wieħed irid jagħmel distinzjoni, differenza bejn pajjiż skont il-politika li jfassar dwar l-immigranti skont il-ħtiġa tiegħu, u pajjiż ieħor li skont il-ħtiġijiet u l-interessi tiegħu m'għandux għalfejn jieħu immigranti u m'għandux jiġu sfurzat li jieħu immigranti. U l-Unjoni Ewropea mhix qed tagħmel distinzjoni, għalmenu sal-lum m'għamlix din is-distinzjoni. U għadha tipprova tinsisti li tagħmel regola li tqassam l-immigranti fost il-pajjiżi kollha, meta jitaf li hemm numru ta' pajjiżi li ma jridux jaċċettaw l-immigranti, allura għalfejn qed tipprova tqassamhom bejn il-pajjiżi li ma jridux. Jiġifieri huwa l-mument li Malta tinsisti mal-Unjoni Ewropea titfaċċa din il-kwestjoni b'mod realistiku u tbiddel il-politika ħażina tagħha tal-Unjoni Ewropea dwar din il-kwestjoni. Konna nifqgħu illum. Sabbi nirringrazzja li sieħbi li għasem din diskussjoni u nirringrazzjakom li għattu tisimgħuna u nitolbukom tkomplu tisimgħuna kunna ta' ħamiex fid-9 repetizzjoni tsib il-5 ta' wara sena. U nitolbukom ukoll taraw il-website tal-Front Patel u tas-CNI. Inselmulkom.